Fitra pastorali dwar il-konsultazzjoni pubblika fuq l-eutanazja volontarja assistita li sqfijiet ta' Malta Għawdex sejħu dak propost bħala suwiċidju assistit fejn fi kliemhom persuna jkollha l-għajnuna neċessarja biex tneħħi ħajjitha. L-Arċisqof ta' Malta Charles J. Xikluna, l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma u l-Isqof Awżiljarju ta' Malta Joseph Gallia Kurmi qalu li kull ħajja umana hija għażiża. Qalu li minkejja salvagwardji li hemm mill-esperjenza ta' diversi pajjiżi oħra ma' żmien kollox imur għan-niżla u dawn is-salvagwardji jispiċċaw u jiżdiedu dawk li jtemmu l-ħajja. Qalu li l-ħajja tibda ssir pis flokdon u dmir mediku li jħossib il-ħajja jista' jsir ukoll dmir li joqtol. L-isqfijiet Maltin qalu li dritt li toqtol lilek innifsek jaf isir dmir li toqtol lilek innifsek. Kwotaw kliem il-Papa Franġisku li qal li l-eutanazja hija falliment tal-imħabba u mera tal-kultura tal-iskart. Qalu li l-eutanazja hija spiss preżentata b'mod qarrieq bħala għamla ta' modrija u mappellaw biex minflok jissaħħaħ l-investiment kollu neċessarju għal kura paljattiva għal dawk li jiġu bżonna. Qalu li għadbaqa xi jsir f'dan il-qasam u esprimew l-appoġġ b'mod sħiħ lejn l-impenji mniżla fl-Istrateġija Nazzjonali għal Kura Paljattiva f'Malta li l-Gvern ħareġ ftit ilu. Tant ieħor esprimew l-apprezzament tal tant familji li jieħdu ħsieb persuni b'mart terminali u għal ħafna professjonisti u għal ħidma prezzjuża ta' Hospice Malta u deskrivew lis St. Michael Hospice bħala dawl ta' tama fis-soċjetà Maltija.